l-istorja qiegħda hemm biex teżisti minnha nifisha. Issa l-qarrej qiegħed hemm biex minn dik l-istorja joħloq il-tifkieriet tiegħu, l-apprezzamenti tiegħu, mhux ħadd se jifhem l-istess storja bl-istess mod, ma l-istorja qiegħda hemm għall-qarrej, u mbagħad il-qarrej jagħmel minnha dak li jrid, dak li jixtieq. Qed nikteb romanz tal-adolescenza, din il-fażi li bija tikber. Somerset Maugham kien jgħid, u kont insegwi ħafna dak iż-żmien, li biex tikteb aħjar f'ħajtek, kemm jista' jkun malajr ikteb ir-romanz tal-adolescenza biex inkella jibqa' inawrek minn ġewwa dak li ma ktibx dwar l-adolescenza. Forsi kellu raġun, forsi kellu jien. Ma jiena segwejt il-parir tiegħu. Kienu kien hemm gost qawwi f'kull ħaġa li jagħmel. Jistudja, jiekol, jitkellem ma' ħbiebu. Iżda minn xi żmien il-gost ittappan. L-istorja dwar wieħed li kien qed jgħix bħala żagħżugħ żgħir fi snin 60 tas-seklu liegħu. Ma kienx qed iħossu f'postu f'pajjiżu. Forsi dik li għamilet il-modern? L-istorja ta' Raymond Portelli u ta' wieħed li ovvjament jħobb il-familtu. Imma jħoss il-bżonn li jitbiegħed minnha. Jħobb il-pajjiżu, imma jħoss il-bżonn li jitbiegħed minnu. U kif se jagħmel hekk waqt li jibqgħu. U hemm ħafna romanzi, ħafna kitbiet li jitkellmu dwar it-tluq. Għandna pereżempju l-gaġġa, samuraj biex nsemmi affarijiet antiki bħal l-ewwel weraq tal-bajter. L-istorja tirrifletti żminijiet tagħha. Raymond Portelli li huwa l-protagonista romanz kien għadu żgħir meta ġraw dawn l-affarijiet. Before boarding the plane, the Duke turned to wave goodbye. And soon the plane, piloted by the Duke himself, was on its way to the United Kingdom. Kien iħoss li bidlu s-sitwazzjoni ta' pajjiżu, forsi mhux biżżejjed, imma la kien jaf eżattament kif bidlu s-sitwazzjoni ta' pajjiżu. Laqas kien jaf eżattament sa fejn bidlu s-sitwazzjoni ta' pajjiżu. Hemm il-pożizzjoni ta' kittib illi qiegħed jitkellem dwar is-sitwazzjoni ta' Raymond Portelli. U hemm is-sitwazzjoni ta' kittib illi waqt li qed jagħmel hekk qed jirrifletti wkoll fuq il-pożizzjoni tiegħu. Ġifieri l-kitba hija bilanċ bejn dawn iż-żewġ fatturi qawwija. Dan kien jaqrom Charles Arrigo dak iż-żmien fuq il-cable radio dak iż-żmien Radio Fusion. U hemm silta ta' masturbazzjoni. Il-qra straight through baqa' għaddej biha ċart. Għajmet ċertu skandlu. Dak iż-żmien kien hemm il-direttur tal-programmi Joe Grima illi kienu qaf il-repetizzjoni u effettivament skuża ruħu mas-semmija. L-aħħar xena hija ta' Raymond Portelli illi fl-aħħar il-biljett mixtri u sejja li Renju Unit biex joqgħod hemmhekk. Fl-aħħar ma felaħx aktar. Ġara li nil-ġempa fuq in-naħa tal-baħar. Ideħ granfaw mal-ħabel ċintu ħares rasu l-barra, jistenna d-daqqiet tal-għajn ma sidru. Lanqas bil-kess ħarrax li tela mielaħ mill-baħar ma stejqe. Id-deni kien kollu miegħu. Stira taħt il-molla ta' rusa tjiela ma' krismeħ fetaħħal u boċċi ta' bżieq u ta' maqrusa taru minn ma xuftejh u ntilfu fil-beraħ tal-baħar imqalleb. Il-baħar kien imqalleb. Xi trid tagħmel biex iġrilek hekk, jinġrali hekk kemm il-darba. Issa l-qarrej qiegħed hemm mbagħad biex jiġġudika jekk dak hux simboliżmu ta' x'qed jagħmel Raymond Portelli. L-istorja hu kif dawk in-nies li ma telqux bħal Raymond Portelli baqgħu f'Malta u għexu ħajjithom. Allura għandek 4 karattri prinċipali
unsegwhom fuq 4 fażijiet. U minn hemm mbagħad nippruvaw noħorġu storja dwar Malta fil-bidu ta' snin 70 issa qed nitkellmu. Ġifieri 3 snin wara telaq Portelli. Għadem l-istejjer preċiżament hija l-infatuazzjoni ta' raġel żagħżugħ ma' mara akbar minnu. Din id-darba ma pruvax jaħrab mill-ħarsa tagħha. Żammajneh fissi fuqha waqt li għal-mument twil baqgħu jħarsu lejn xulxin. Derilha li l-lemħa ta' għajnejh inbidlet. Għandek l-istorja ta' żagħżugħa illi trid tgħix ħajja miż-żewġa kuntenta. U kif qed tipprova tibni din ħaġa. Għandek l-istorja ta' dak li qiegħda miegħu illi he's playing along ma' playboy. U għandek l-istorja ta' Bernard u mbagħad hemmhekk waħda mill-affarijiet li nużaw l-isem Bernard f'dak li nikteb illi anyway misfit. U għax huwa misfit fis-soċjetà ma għamilx bħal Portelli u telaq. Għandu l-clash ta' kif se jissetilja. U naħseb kien psychopath. Ġifieri għandu kondizzjoni mentali li ma toħroġ daqshekk ċara, forsi toħroġ wara. Wara ma nafx jiġralu l-bifel. Mill-buttaġġ lek ħareġ ċilindru tal-landa li kien ġar miegħu. Fetaħlu l-qiegħ, ġebbet l-ispaga u qiegħdu frokna bejn ix-xatba u l-bieb ta' ġewwa. Taħt l-adba kien hemm folja maħmuġa ta' gazzetta. Ġabar u għaddaba fir-rokna tax-xatba. B'hekk, iċ-ċilindru kien imotti għal kollox. Kien ferħan, kalmu bieret, bod minnu d-dubju l-bisa ta' anqas minn sija qabel. Waqt li dwal mill-lampi tal-karozzi ħaffu qudiemu fuq l-iswed ta' triq. Sib wieħed dammar f'moħħu. Kelli l-ħila. Frankament ma nafx x'inhu eżatt tas-sib ta' Bernard, għadha ġiet ftit konfuż ir-raġel. Imma aktar minn hekk imbagħad hemm diversi toroq għal kif jimmexxi ħsiebu. Dak li semmijiet, l-azzjoni. U allura u jikkonkludi li waħda mill-affarijiet li jrid jagħmel hija terrorizmu petit bourgeois li jagħmel bomba lem u bomba lat. Stajt nitkellmu fi snin bidu ta' snin 70. Ġifier qabel bdew l-attakki bil-bomba ta' snin 80 fl-istorja Maltija. Ma kienx assolutament xi ħaġa kompletament ma kienx maħsuba Malta. Ma dak kien il-ġest tiegħu. Jien naħseb li kien ġest ukoll psikopatiku. Ma bad kien ukoll imdejja naħseb jien. Bil-fatt li ħafna tlabliet tal-pajjiż u ma sseħħx azzjoni, ma jsir xejn. U anke tirrifletti fuq ċerta storja fir-romanz li titkellem dwar l-arti. L-arti kif hija relatata mal-azzjoni. X'inhu tajjeb l-arti li qed tagħmel xi ħaġa li hemm nifisha? Tajti. Jew arti jew azzjoni li tkun qiegħda maħsuba biex tibdel. Ma hemmx xi ħaġa li tapplika kull imkien l-istess u dejjem l-istess. Kien żminijiet fejn l-arti provokat rivoluzzjonijiet. Kien żminijiet fejn bil-maqlub issapportjat reġims li kienu mhux daqstant tajbin. Imma pereżempju hemm ħafna affarijiet fl-arti sovjetika li huma għadhom tajbin. Mhux biex kienu qegħdin hemm biex iżommu reġim ta' dak iż-żmien, imma xorta għadhom tajbin. Jiġifieri ma hemmx xi ħaġa li hija assoluta. Dak li tidher fuq it-television hux. Staqsa r-raġel. Xi programmu bħalissa twit. Kwiskwam ikkoreġih Bertrand bla ma stenna li jkun temm jiekol il-furkettata koxxa tat-tiġix li kienet jomod. Jogħġbok meta ma jkunx fuq politika ma jkollu xi ħaġa fuq in-nisa u l-irġiel jitqalbu flimkien ta' sess, fimni. Inti m'intix gay? Le. Taf xi nħossina? Le, żgur li le. Allora kif qed tgħid li qed Imma jiena naf xi jtalla, fimt? Jiena naf xi jtalla. Jew ta' ġliet kejva, nkella ntawwarlu fuq it-Taljan. Dar romanz jis bħala satira ta' personaġġi prominenti tal-medja lokali. Hemm element ta' satira? Ovvja. Le, ħadd il-punt. Ħadd spunt minn programmi li mhux taqgħod insemmihom ta'
tafa li waqt ngħid naħseb illi minnhom tista' tiftaħ fuq elementi satiriċi jekk tgħidilhom hekk. Imma anki ta' komiċità wkoll. Komiċità li tkun mbagħad suversiva naħseb jien. Suversiva kontra min qed jipprova jkun suversiv ukoll biex ikun ċar. Kwalunkwe soċjetà ma tantx tieħu gost tiġi kritikata b'mod aċerb, anke tkun innoċenti, ma ħadd jieħu mhuwiex. U s-satira peress tippermettilek titħaq, jew tipprova ddaħlek, mhux dejjem irnexxiela. Twasslek biex affarijiet li ħafna nies jippreferu ma jiddiskutux, joħorġu fil-bera. Għaddej jibda x-xogħol tal-Union għamilna anki innu, però ma qbilx miegħu għax sħabi qalu li għaja nagħmlu hekk kara ma nagħmlu xejn ġurnata sħiħa għatilhom li ma naqbilx. Meta tikteb bil-forsi tpoġġihom l-istejjer f'ambjent reali. U jekk tikteb bil-Malti naħseb jien toħloq ambjent reali li jkun qrib ir-realtà Maltija. Allora, anki jekk ikunu fittizji bħala postijiet, irridu jintarfu bħala postijiet li min qiegħed f'Malta jgħid orrajt. Dawn huma postijiet qrib ta' kif ngħixin jew fejn ngħixin. Fil-każ ta' Ħażnuber jeżistu postijiet jekk toħroġ barra miż-Żurrieq. Hemm lanqas żewġ postijiet li kienu mfula abbandonati. U jeżistu postijiet f'Malta taħares li hemm ktieb veru kruċjali ngħid jien ta' Whittinger, toponomastika Maltija, li jibqa' tajjeb importanti għal 3000 sena oħra dak il-lanqas. Għax jħares lejn l-ismijiet tal-postijiet f'Malta u jwassalhom lura minn fejn bdew. Mod minnhom ma bliet jew borgi jew rħula li spiċċaw. F'dal pajjiż żgħir tagħna għandna numru bla limitu kważi ta' kif nistgħu niftħu fuq il-postijiet tagħna. Tħares wara li ħajtek inti. Qiegħda bil-qiegħda għadha mhux qed tagħmilha għal terapost, qed tagħmel xi jiġi quddiemek ħafna memorji differenti. Hemm xi fasla fihom, ħafna drabi m'hemmx. Mela il-ħajja ta' bniedem, f'tal-każ l-istorja ta' Angelo De Bono, kittieb Malti li sar jesaq lejn 60 forsi aktar, għalih hija sensiela ta' memorji li jiżek qed tilab il-karti. Mela jekk inti il-memorji tiegħek tpoġġihom alfabetikament, l-istess tip ta' arbitrarjetà. U allura ir-romanz bħal dizzjonarju jippoġġi il-ħajja ta' Angelo De Bono skont episodji minn ħajtu impoġġija alfabetikament. Imma magħhom immiżjuda wkoll xi partijiet minn affarijiet li qed jikteb. Sa minn meta kont żgħar ħafna rrid nikteb. Xiex żgur ma kontx naf. Lanqas l-alfabet ma kont għadni tallimt. Ma kont nara l-missieri jikteb u rrid nagħmel bħalu. Ma niftakarx kif ġie pitazz qagħdin f'idejja, vojt li falla weżex faċċati u għamilt sigħat twal. Jew fit-tifkirek narhom illum. Sigħat twal inħażżes u nħarbex bejn il-linji vojta tal-pitazz. Dik kienet gimmick pubbliċitarja. Illi tajt tista' tbih minn nofs mill-bidu jew minn fejn trid. Li veru. Imma mhux dak il-punt. Mhux tibdih minn fejn trid, imma li l-ħajja meta tiftakar fiha hija xi ħaġa li tiftakar fiha skont il-mument fejn tkun, meta tkun. Imma ma hemm ċerta fasla wkoll fiha. X'inhi l-fasla? L-ironija tal-ħajja. Il-fatt li f'ċerti momenti tkunu l-affarijiet jidhru mod, biex taru wara jew qabel jidhru mod ieħor. Mbagħad jew il-biki jew il-ferħ li jirriżulta minnha din ħaġa. Tinta romanz alfabetikament jispiċċa btieġ. Fejn Angelo De Bono qiegħed xhud. Ma f'episodji ta' qabel nsiru nafu illi l-arusa tmut qasir l-omor bil-kanser, l-raġel tagħha jispiċċa inkonsolat, ma mbagħad isir ġiżwita. Hemmhekk hemm għalija ċerta qrusa fiha l-istorja. Imma qrusa li ma tinħass.
Għax biex torbot hekk, mbagħad skont kif tella l-karti bil-mazz. Skont kif taqrah. Jekk taqrah sal-aħħar, tibda page wara page wara page, se tispiċċa f'istampa sabiħa. Tattiċ, kulħadd happy. U għat meta jibdew jitlu memorji, dak li tkun rajt qabel forsi, u dak l-effett jinħassu mbagħad. Irridu jinħassi. U kwa t-profa jinħass, ma nafx kibir nexxi. Nasab ħadd ma qra dak ir-romanz li fih. Intu wkoll tappoġġja din il-ħidma internazzjonali ta' Donald Trump Jr. sabiex inneħħu l-balzunetta tal-antika u nibnu l-balzunetta l-ġdida. Fil-proġett ta' żewġ torrijiet ta' Balzunetta Towers, naturalment. Dottor Fritz! Balzunetta Towers kien sfida lija. X'kemm il-darba, alright, issa sindaħħal il-politika. Kemm il-darba mort nagħmel id-door to door Balzunetta. U kien post fejn ovvjament kien hemm ħajja antika li mietet, postijiet magħluqin, postijiet dilapidati u anzjani. Qiegħda back to back mal-kurja u faċċetta tagħha għandek il-kummissarju tal-pulizija. U mbagħad meta toħroġ il-barra mbagħad taqgħu waħda il-fossils tal-Furjana. U meta qalu li nagħmlu kabare fuq Balzunetta, ma nafx għaliex qalu li tajn, ma insomma. Oġbitni l-idea. Moġbit idea u kol bħala punt u bat kif se minn dal-post dilapidat se tajt kienu ħajja enormi fi żmien il-militar Ingliż. U se jiġri minnu dan. U kienet għalija kienet idea tajba li tqabbada ma dal-furu li kienu għal-high rise f'Malta, esploitazzjoni bladdoċ tal-art. Inħarsu l-fuq, inkatru l-ġit waqt li nersu eqreb tas-sema. Balzunetta Towers, proġett għal poplu kollu. U kien hemm ukoll l-ispunt li torbtu ma' xejn jiġri l-Istati Uniti. L-Istati Uniti huwa pajjiż li huwa l-qalbi u li toqgħod inġeber ftit u toqgħod tadnelħ l-amministrazzjoni ta' Donald Trump oġbitni. Our project will be ready within 1 year. That's what we did in Las Vegas, Los Angeles, Washington, New York, Rio, Ouagadougou, and that's how we'll do it here, Cupcake. Imma dis, iz Malta. Li taqqat prepotenza Maltija ma' prepotenza Amerikana kienet aktar fani għalija. Mbagħad ukoll iċ-ċans li tiġbed ftit demp il-kurja u dawn l-affarijiet. U dil-laqda madwar proġett tal-akbar fejda fejn l-istat, il-privat u aħna mons. L-ispiritwali li kollaboraw fl-imkien. Ir-rejba fejn se twassalna. U r-rejba taffettwa l-kulħadd. Taffettwa l-Kummissarju tal-Pulizija, taffettwa l-Isqof, taffettwa l-mara anzjana li kollha ċedi l-post tagħha. Ir-rejba ngħidula greed. Hija corrosive. U corrosive punt li tibda l-ħajja kompletament. U mhux Malta biss dar. Tħares l-iżvilupp tal-Istati Uniti jekk sa. Fil-każ tiegħek ktibtu ġun ta' kliem, naħseb xi 3 miljun kelma illi kellhom x'qasmu mal-politika, x'ma kellix għalfejn ħares li l-letteratura bħala messaġġ politiku. Għalija, l-letteratura hija biex tgħid storja. Ovvjament se jkollha impatt politiku għal ħaresle, se jkollha impatt soċjali għal ħaresle, se jkollha impatt kulturali għal ħaresle. Ma jfissirx li mhux se nkun qiegħed u mbagħad nirreaġixxi kreattivament b'kuxjenza politika forsi, jew kuxjenza ideoloġika forsi. Imma mhux bħala strateġija politika ta' kumment jew ta' bidla. Tifhem x'intgħid? Tikteb b'kuxjenza li tiegħek.